Id-diviża tal-aħwa Alfred u George De Giorgio mixliha bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia irrifjutat li jsir il-kontrożami tal-middleman Melvin Toma. Dan hekk kif fil-qorti komplet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-aħwa De Giorgio. Id-diviża tal-aħwa De Giorgio talbet sabiex ma jkunx hemm il-kontroeżami tax-xut Melvin Toma qabel ir-recordings fl-awla jiġu konfermati b'ġurament fejn jiġu identifikati l-ilħna li jinstemmu f'dawn ir-recordings. Min-naħa tagħha il-prosekuzzjoni qalet kif din it-talba tmur kontra żewġ digriti tal-qorti li permezz tagħhom ordnat li l-kontroeżami ta' Melvin Toma jiġi konkluż. Fakret kif id-diviża diġà għamlet il-kontroeżami tagħha fuq dan ix-xhud. L-avukat Jason Azzopardi li qed jidher għal parti ċivili qabel ma dak li ntqal mill-prosekuzzjoni. Hawnhekk il-Maġistrat Claire Staffrad Zammit innutat il-pożizzjoni tad-diviża u qalet kif hija ma tistax tmur kontra dak li ma tridx id-diviża. Il-Maġistrat Staffrad Zammit bagħtet il-każ għal quddiem il-Qorti Kriminali.